Il-Prem-Ministru Mexxej Laburista Roberta Bela għallif situazzjoni fejn madwar l-Ewropa il-pressjonijiet kaġun tal-konflitt bejn ir-Russja u l-Ukrajna qegħdin jiżdiedu qed iwasslu għall-isplużjoni tal-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels ma jixtieqx jara lill-Ewropej wara tbatija ta' sentejn ta' pandemija. Issa jkollhom jerfgħu wkoll il-piż kkaġunat minn deċiżjonijiet li ma jpoġġux lin-nies l-ewwel. Fid-dawl ta' dan fil-Kunsill Ewropew Malta se tisħa aktar minn qatt qabel fuq l-importanza li fl-aħjar interess tan-nies tiġi garantita l-istabilta fejn din hija nieqsa. Dit-darba forsi iktar minn qatt qabel nixtieq li nenfasizza fuq din it-tema. U nagħmel aktar issa minn qatt qabel għaliex qegħdin naraw fuq xenarju internazzjonali. Pressjonijiet li qegħdin jiżdiedu, prezzijiet tal-enerġija li huma skyrocketing mal-Ewropa kollha u lil minn hemmhekk ukoll, prezzijiet tal-fuels li qegħdin jisplodu ma' kull imkien u kemm ma nixtieqx li nara popli huma tal-imma pajjiż huma li jerfgħu peace ta' nsejħu l-lebusija tar-ras ta' ċertu deċiżjonijiet jew deċiżjonijiet li ma poġġewx lin-nies l-ewwel. Waqt l-intervista li ta' fuq One Radio huwa fakkar li f'Malta il-Gvern ħad deċiżjonijiet ta' prinċipju fuq il-bażi ta' ekonomija li sejra tajjeb joħu l-miżuri neċessarji biex jilqa' milli l-peace jinġar mill-poplu. Il-Prim-Ministru qal li lin mis-sanzjonijiet fl-aħħar mill-aħħar soluzzjonijiet se jinstabu bid-dialogu madwar mejda. Ikkummenta li għalkemm hemm sforz favur li jseħħ dan id-dialogu għadu mhux biżejjed, esprima t-tama li ma jkunx ir-riżultat tal-peace li qed jispiċċaw jerfgħu n-nies bħal ngħidu aħna nies li jifriżaw fid-djarhom f'pajjiżi ta' tramuntana li jwaslu biex isiru dawn it-taħdidiet. Meta kummenta dwar it-taħdidiet kordjali li kellu nhar l-erba' mal-Prim-Ministru Libjan waqt iż-żjara li dan għamel f'pajjiżna u qal li l-potenzjal kollu ta' relazzjonijiet bejn il-Libja u Malta ma jistax jintlaħaq jekk fil-Libja ma jerġax ikun hemm mislim u l-istabilità. Tiegħem li Malta ilha titkellem dwarhom is-snin inkluż fil-fora tal-Unjoni Ewropea. Aħna dejjem aċċenwajna għal din it-tema, paċi u stabilità. U meta tkellimna dwarha niftakar l-ewwel darba fi frar tal-2020 fil-Fora Ewropej, forsi kienet tema illi ma kienitx l-attwalità tal-mument. Fuq l-adba tal-pandemija ma kellekx gwerer eżistenti dakinhar, imma minn tkellimna dwar din it-tema. Imma mbagħad mal-modija ta' xhur, jiġifieri partikolarment mbagħad wara li tħalna fl-ewwel xhur ta' din is-sena, dik it-tema l-importanza tagħha telet fuq il-quċċata fil-quċċata net tal-prijoritajiet. Il-Prim-Ministru għalli mal-kontraparti li bjan tiegħu iddiskutaw wkoll dwar l-oqsma bħall-enerġija u s-saħħa u esploraw il-potenzjal ta' aktar kooperazzjoni. Madanakollu, tenna li jekk ma jkunx hemm stabilità fil-Libja dan it-tisjeħ fil-kooperazzjoni ma jistax isejħ. Huwa osserva li wara sentej ta' stabilità fil-Libja din sfortunatament ixxelfet, imma t-tama hi li terġa' tiġi stabilità hekk kif il-poplu Libjan jitħalla jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Fakkar li r-relazzjonijiet tagħna mal-Libja fil-passat f'perjodi ta' stabilità waslu għal kooperazzjoni sħiħa fil-qasam tal-migrazzjoni u għall-investiment tal-Maltin fost l-oħrajn.